L-Awditur Ġenerali laqab b'sodisfazzjoni d-dokument li pubblika l-Gvern biex jagħti dettalji dwar il-passi li l-Gvern ħa fuq rakkomandazzjonijiet tal-istess uffiċċju. Charles Degwara, l-Awditur Ġenerali, innota ma' One News kif jirriżulta li ħafna mir-rakkomandazzjonijiet li saru fir-rapport tal-2014 intlaqgħu. Iżjed minn 90% tas-suġġerimenti tagħna ġew aċċettati u ġew attwati. Jiena nifhem is-segretarji permanenti ta' kull ministeru kienu involuti personalment f'dan l-eżerċizzju. Fil-fatt ġejt ikkuntattjat xi wħud minnhom fuq dawn l-inizjattiva u nixtieq ngħid ukoll meta daw is-suġġerimenti jiġu attwati dak ikun qed jagħti valur ix-xogħol tagħna. Dan huwa proċess li jagħti iktar fiduċja fir-rwol tal-Awditur Ġenerali fis-settur pubbliku, rwol awtonomu maħsub biex jassess flus iċ-ċittadin. Aħna nemmnu b'din inizjattiva ċ-ċittadin se jkollu iżjed fiduċja għax at the end of the day ir-rapporti tagħna kif forsi jaħsbu xi wħud ma fihomx biss shortcomings, imma iżjed importanti minn hekk fihom suġġerimenti wkoll. Fil-fatt id-dokument juri kif minn 295 rakkomandazzjoni li saru fl-2014 il-Gvern laqa 241. Degwara sqar li din l-istatistika hija importanti ħafna għal diversi raġunijiet. Dan juri d-dedikazzjoni u professjonalità tan-nies tagħna għax nista' nassigurak li waqt ix-xogħol tagħhom in-nies tagħna jagħtu importanza biex kemm jista' jkun jagħtu suġġerimenti li jistgħu jkunu għax easy tagħti suġġeriment, importanti jkun suġġeriment doable u li jkun se jimprovja servizz pubbliku. L-Awditur Ġenerali stqarr ukoll il-fatt li ġew attwati 90% tar-rakkomandazzjonijiet ifisser li s-servizz pubbliku qed jagħti servizz aħjar liċ-ċittadin.